Matul il-jum tal-ħadd f'pajjiżna daħlu żewġ gruppi ta' immigranti irregolari b'kollox madwar 190 immigrant. Lowesburg daħlu f'Xatti Tiben il-kwartieri tal-Maritime Squadron tal-Forzi Armati, it-Tinisburg wara nofsinhar f'Xrop Laġin. L-ewwel grupp ta' 136 immigranti irregolari ġew salvati minn fuq dingi ta' 10 metri li kienet wieqfa bejn sema u ilma madwar 72 mil nautiku fin-nofsinhar ta' Malta. Fuq dajsa kien hemm 86 raġel, 43 mara u 7 tfal. Fost it-tfal tarbija ta' twelid. Waqt il-vjaġġ lejn l-art fuq il-patrol boat il-P-52 tal-Forzi Armati twieldet tarbija oħra. Intant il-ħadd għal-ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar grupp ta' 52 immigrant intlemħu fuq dingi kbir f'Xrop Laġin f'Dellimara. Kif dawn kienu se jinżlu l-art fuq il-post waslet il-patrol boat il-P-22 tal-Forzi Armati, kif ukoll il-Pulizija tal-Mobile tad-Distrett kif ukoll tal-ALE. Immigranti li tkellmu ma' One News qalu li l-maġġoranza huma Somali li ħarbu mill-Libja u li kienu ilhom bejn jumejn u 3 ijiem fuq il-baħar. Id-49 raġel, żewġ nisa u tifla ta' 4 snin ittieħdu d-depow. Biż-żewġ żbarki tal-ħadd sissa mill-bidu tas-sena hawn it-total ta' immigranti li daħlu Malta tela għal 565. L-ewwel grupp ta' immigranti daħal Malta f'nofs Jannar biex wara li fi Frar u Marzu ma kienx hemm żbarki minħabba l-baħar qawwi, 50 oħra iddaħlu f'April f'żewġ żbarki separati. Qabel 6 vjaġġi oħra dan ix-xahar fejn f'Mejju biss twasslu lejn pajjiżna iktar minn 400 immigrant. F'Awwissu tal-2009 il-Ministru Carmel Surbonici kien wiegħed li l-Unjoni Ewropea kienet se tieħu 2000 immigranti regolari minn Malta. Weda illi baqgħet ma saret qatt.